L-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma qed taħdem fuq proġett ta' 17 miljun euro sabiex titqajjem kuxjenza dwar l-importanza tal-ilma. Fost oħrajn bħala parti mill-proġett, persuni mill-Aġenzija tal-Ilma se jduru djar ta' Malta u Għawdex u se jistudjaw u janalizzaw kif il-pubbliku juża l-ilma fid-dar tiegħu. Martin Sapiano, Chief Policy Officer fi ħdan l-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma, tkellem dwar dan il-proġett li se jiġi implementat taħt id-Direttiva Ewropea tal-Ilma. Il-proġett fih numru ta' kampanji oħra wkoll ħajġu ttestjati teknoloġiji ġodda biex naraw kif dawn it-teknoloġiji jistgħu jiġu applikati għal pajjiż u allura wieħed ikun jista' jinċentivhom il-qudiem. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett għall-iżvilupp u l-ambjent ta' pajjiżna. Qed naraw biex indaħlu aktar effiċjenza fejn jidħol l-ilma, l-użu tal-ilma. Pajjiżna sfortunatament aħna mix-xita ma tantx konna l-ilma, aħna niddependu ħafna mill-desalination, però ovvjament qed nagħmlu studji wkoll biex naraw anki konservazzjoni tal-ilma. Il-proġett qed isir b'fondi Ewropej. Fil-fatt l-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma ingħatat 10 miljun euro mill-Kummissjoni Ewropea. Malta ngħatat dawn il-fondi Ewropej wara li kkompetit fil-programm LIFE ma' 28 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia ħabbar li fetħet sejħ oħra għall-programm LIFE ta' 400 miljun euro. Illum fil-fatt qed niċċelebraw u nawguraw proġetti oħra taħt il-LIFE, jiġifieri proġetti taħt programm illi jidħol f'tibdil fil-klima, mela climate change, environment protection u natura l-ambjent. Huwa proġett illi ġabet lejn Malta l-Aġenzija għall-Ilma u l-Enerġija. Il-MUSEC se jkun qed joffri għajnuna lil kunsilli lokali, għaqdiet governattivi u SMEs sabiex japplikaw biex jiksbu fondi mill-Unjoni Ewropea.